L-Istitut tas-Servizzi Finanzjarji fil-Gwardamanġa jara 200 student li ta' kull sena itemm b'suċċess wieħed mid-diversi korsijiet li jiġu offruti. Dan l-Istitut Finanzjarju huwa wieħed mill-aktar istituti li joffri servizzi edukattivi relatati ma' professjonijiet tas-servizzi bankarji u finanzjarji f'pajjiżna. Kenneth Micallef, il-President ta' din l-istituzzjoni, spjega li dan huwa istitut primarju li ġie stabbilit 60 sena ilu li l-għan ewlieni tiegħu hu li joffri edukazzjoni għal dawk li jixtiequ jkabbru l-għarfien tagħhom fis-settur finanzjarju. Għandna numru ta' suġġetti li nofru li maqsumin fuq 4 pillars aħna nsejħulhom, jiġifieri tal-edukazzjoni, jiġifieri għandna l-banking and finance, risk management, money laundering u investment services. Kenneth Micallef spjega wkoll li dan l-istitut huwa attiv ukoll fl-organizzazzjoni ta' seminars u avvenimenti relatati ma' temi bankarji bil-għan li jżommu l-membri tal-istituzzjoni aġġornati dwar l-aħħar żviluppi dinija. Is-Segretarju Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji u l-Ekonomija Diġitali Clayton Bartolo faħħar ix-xogħol li qed tagħmel din l-istituzzjoni u rimarka xogħol li se jkompli jagħmel il-Gvern biex ikabbar is-settur finanzjarju f'pajjiżna. Dawn l-istituzzjonijiet qegħdin naraw kif flimkien mal-Gvern inkomplu nsaħħu l-workforce tagħna bħala pajjiż, b'mod partikolari fil-qasam tas-settur tas-servizzi finanzjarji, li huwa settur li kull ma jmur qiegħed joffri iżjed opportunitajiet lil persuni Maltin u Ewropej sabiex jagħmlu karriera fih.